Konferma li 3 persuni oħra f'pajjiżna mietu bil-COVID-19. Fl-ewwel każ anzjan ta' 82 sena ddaħħal l-isptar Mater Dei fil-25 ta' Settembru u kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fis-26 ta' Ottubru iktar minn xahar wara. L-anzjan miet l-erba' fl-isptar Mater Dei. Fit-tieni każ raġel ta' 66 sena kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fl-ewwel ta' Ottubru u ddaħħal l-isptar Mater Dei fit-8 ta' Ottubru. Huwa baqa' jingħata l-kura fit-taqsima tal-kur intensiva fl-isptar Mater Dei fejn miet l-erba'. Fit-tielet każ raġel ta' 66 sena kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fl-20 ta' Ottubru u ddaħħal l-isptar Mater Dei fis-26 ta' Ottubru. Huwa baqa' jingħata kura fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei fejn sfortunatament miet il-ħamis. Apparti 3 fatalitajiet matul il-jum tal-ħamis ġew irreġistrati 106 każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna fil-waqt li fiequ 91 persuna. Biex bekk il-każi ta' COVID-19 f'pajjiżna minn Marzu l-hawn jammontaw għal 6,083 minnhom fiequ 4,040 fil-waqt li 1,937 għadhom attivi. Sfortunatament din il-pandemija f'pajjiżna diġà ħallit 60 vittma, 13 minn dawn il-fatalitajiet seħħew fl-aħħar 8 ijiem. Mill-każi li ġew mħabbra l-erba' 21 huma qraba ta' persuni pożittivi għall-virus, 22 każ ġew infettati minn fuq il-post tax-xogħol, 7 persuni kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi, 2 każi importati u 2 każi minn attivitajiet soċjali. Dan fil-waqt li 21 persuna ma jafux minn fejn ħadu dan il-virus. Intant l-esperti mediċi li jaħdmu fl-ITU ta' Mater Dei qed iwissu lill-Gvern sabiex jieħu azzjoni qabel ikun tard wisq għaliex in-numri ta' każi tal-COVID-19 fl-isptar qed ikomplu jiżdiedu. Għalkemm issa n-numru ta' persuni li jistgħu jinġabru flimkien tniżżel għal 6, il-konsulenti tal-ITU qed jinsistu fuq l-ħtieġa ta' azzjonijiet aktar konkreti. Dan għaliex il-pressjoni fuq l-ITU hija waħda kbira. Huma nsistew li l-ħaddiema tal-isptar qed jagħmlu ħilithom kollha biex jibqgħu joffru l-aqwa servizz possibbli għalkemm l-isfidi mhumiex żgħar.